Ġim ġeddet il-ftehim bejn il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija u l-Kunsill Malti għall-Arti biex tkompli triq li bdiet 3 snin ilu fejn tidħol il-viżjoni ta' kursità xjentifika u kreattività. B'dan il-ftehim se jkun hemm opportunitajiet fl-oqsma tal-arti u x-xjenza, kif il-ftehim innifsu hemm sejjes fuq il-prinċipju li ż-żewġ setturi jibbenefikaw minn xulxin. B'din is-sinerġija fl-aħħar 3 snin ġew attirati udjenzi li tradizzjonalment ma jżurux iċ-ċentru tal-Esplora minħabba bosta attivitajiet li saru għal kuleta, kif spjega deputat direttur taċ-ċentru Clayton Kutajjar. Ħdimna ħafna flimkien bħala żewġ kunsilli, Esplora ħanejtek ħafna minnaħa ta' expertise u anka minnaħa ta' project when it comes to the arts u l-Kunsill Malti għall-Arti wkoll użaw l-Esplora bħala għodda sabiex ikunu jistgħu juru l-arti u jaħdmu flimkien magħna wkoll. Is-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo faħħar il-ħidma tal-Esplora u nota li żewġ kunsilli qed jinċentivaw ħidma li tara li tisfrutta l-potenzjal fl-istudenti sa minn età żgħira. Dan fil-waqt li l-Ministru José Herrera qal li t-tiġdid ta' dan il-ftehim huwa importanti għaliex biex tgħix l-arti kreattiva għandha bżonn it-teknoloġija u x-xjenza.